Il-Gvern u l-MCSD injoraw kompletament it-talba urġenti li saret mill-UHM sabiex b'mod immedjat tkun diskussa iż-żieda qawwija fil-prezzijiet tal-petrol u d-diesel, dan wara talba li kienet saret mill-istess union lill-MCSD bilan li l-unions u l-korpi kostitwiti trattaw is-sitwazzjoni preżenti u l-pisi li dawn iż-żidiet ġabu fuq il-ħaddiema u n-negozji. NetNews jista' jikkonferma li wara t-talba tal-kap eżekuttiv tal-UHM Voice of the Workers, Josef Vella, ma jingħatat l-ebda data għall-laqa. Sinjal ċar li l-Gvern ma jridx jitratta dawn iż-żidiet fil-fuels li daħlu f'nofs dan is-sajf eżatt wara li jagħlaq il-Parlament. Iż-żidiet waslu biex il-petrol issa tela għal €1.41 kull litru filwaqt li id-diesel tela għal €28 kull litru, l-aktar prezzijiet għolin sa mill-2015. Il-UHM qed titlob kumpens immedjat għal dawn iż-żidiet. Intant diversi sorsi konfermawna li l-unions se jkollhom jistennew kważi xahar sakemm ikollhom l-ewwel laqgħa tagħhom li hija skedata għall-aħħar ta' Settembru. Diversi korpi kostitwiti qed jaraw dan it-tkaxkir tas-saqajn bħala ħela ta' ħin meta sa dakinhar il-Gvern ikollu kollox lestu preparat għall baġit tas-sena d-dieħla u allura kull tip ta' suppost konsultazzjoni tkun qed isservi biss bħala bżarr fl-għajnejn meta d-deċiżjonijiet importanti jkunu diġà ttieħdu mingħajr id-diskussjoni mal-unions li jirrappreżentaw il-ħaddiema u l-korpi l-oħrajn.